Il-ħatra ta' Adrian Delija bħala kap nazzjonalista qed tkompli toħloq firda akbar fil-Partit Nazzjonalista. Issa kien il-Viċi Sindku ta' San Pawl il-Baħar u ex-preżentatur ta' Radio 101 David Take li pubblikament ħareġ jitkellem kontra Adrian Delija. Filmat li tella fuq Facebook Take inċar li post Delija mhux fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista u lilin. Jiena ma nemminx illi Adrian Delija huwa persuna li għandu jkun kap ta' partit. Ma nemmenx li għandu jkun kap tal-oppożizzjoni. Ma nemmenx li għandu jkun Prim Ministru. Take kien wieħed minn dawk l-esponenti nazzjonalisti illi ma appoġġjax lil Delija fit-telli għal kap. Fil-bidu kien tal-appoġġ tiegħu lil Alex Perici Kalaxxone u fl-aħħar lil Chris Sajt. Fit-telli għal kap nazzjonalista, Adrian Delija kien affaċċja diversi akkużi serji, akkużi li skont Take ma jtuħx il-kredenzjali li jkun kap. U għandu wkoll eluf kbar ta' euro fi djun mad-Dipartiment tat-Taxxi. Il-kawża Adrian Delija jien ma nemminx fiha. Jiena nemmen li l-Partit Nazzjonalista għandu jitmexxa minn mexxej li m'għandu ebda dubji dwar l-imġiba tiegħu, dwar l-istat finanzjarju tiegħu. Għaldaqstant David Take fisser kif huwa ma jistax ikun attiv fil-Partit Nazzjonalista, jappoġġjah u jgħid lin-nies jemmnu fil-kawża ta' Delija. Għaldaqstant huwa ħabbar li mhux se jkun involut fil-Partit Nazzjonalista, mhux se jkun kandidat nazzjonalista u lanqas mhux se jkun preżentatur fuq Radio 101 sakemm Adrian Delija jibqa' kap. Il-Partit Nazzjonalista jixraqlu ħafna ħjar